Fl-isem tal-Missier u tal-Ibben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Paul Azzoppardi. Llum is-Sibt se nagħmlu l-Quddiesa tal-Verġni Mqazza Marija bħala il-qaddejja tal-mulej. Kiejew nitolbuha li aħna wkoll bħala bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu nkunu kapaċi inlaħmu fina fil-ħajja tagħna ta' kuljum il-kelma ta' Alla billi ngħixuha. Ma tkunx kelma biss li smajnija, imma nħalluha tinżel fil-qalb tagħna u tbiddel il-ħajja tagħna. Filwaqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna li jew għalhekk ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int fil-pjan tiegħek kollu ħniena għas-salvazzjoni tagħna, ried li l-Verġni Mqazza Marija, il-qaddejja ċkejkna tiegħek, tkun Kristu u imsieħba miegħu. Għamel li aħna u nħarsu lejja bla qiegħda nitalmu minna naqduk f'kollox u nħabirku bla qiegħda għas-salvazzjoni tal-bnedmin kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ħarem mill-littra lill-Lut. Ħuti, il-kelma talla ħajja u qawwija, taqta aktar minn xapla b'żewġ tixfar. Hija tinfet sa tifret minn xulxin ir-Roħ u l-Ispirtu u l-ġogi u l-mudullun u tarbel l-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Xejn ma hemm fil-ħolkien li hu moħħbi għalih, imma kollox hu miftuħ għal għajnejn Alla li lilu rridu nagħtu kont. Mela meta aħna għandna l-Qassis il-kbir li hu tassew kbir, Qassis li daħal fis-smewiet Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex Qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra id-dnub. Ħanersku mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex nakalgħu ħniena u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja, ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-preċetti tal-mulej dritti u ferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u dawwal il-għajnejn. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' l dejjem. Il-ġudizzi tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Ħajkunu milquwa quddiemek kliem fommi u ħsieb qalbi, mulej blata tiegħi u feddej tiegħi. Il-kliem tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja. Alleluja. Il-mulej batni inwassal il-bxara tajba l-fqajrin u nrott il-ħelsien lil-maħqurin. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark.
F'dak iż-żmien Ġesu reġa' ħareġ lejn ix-xatt il-baħar u n-nies kollha resqu lejh u qagħad ijallimhom. Huwa għaddej lemmaħ lil-Levi ta' Alfew bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu: Ejja warajja. Dak qam u mar warajh. U ġara li kien hemm fuq il-mejda fid-dar tiegħu bosta pubblikani u mdinbin għadu madwar il-mejda ma' Ġesu u mad-dixxiepli tiegħu għax kien hemm ħafna li bdew imorru warajh. Il-kittieba tal-Fariżej kif rawh jiekol mal-midinbin u mal-pubblikani qalu lid-dixxiepli tiegħu: Dan għaliex jiekol mal-pubblikani u mal-midinbin? Ġesu semagħhom u qalilhom: It-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom, iżda il-morda. Mhux il-ġusti ġejt insejjaħ, iżda il-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma tal-mulej għalina dal-għodu. Hija propju din eżies li aħna ħafna drabi għadna nirraġunaw bħal Fariżej u l-kittieba. Ħafna drabi naħsbu li biex tkun tal-mulej biex tmur il-Knisja trid tkun perfett. Imma il-kontrarju kemm hi xi ħaġa sabiħa. Fil-Vanġilu tal-lum l-ewwel qabel kollox kif il-mulej sejjaħ lil-Levi qed isejjaħ lili u lilek. Illum il-mulej qed jgħidilna ejja warajja. U li timxi wara Ġesu mhijiex sejħa ta' darba, imma l-mulej kontinwament isejħilna, kontinwament irid jiltaqa' magħna u kontinwament jistedinna għall-ikla. Il-mulej ipoġġi mhux ma' dawk li huma perfetti, imma jiekol mal-midinbin. Intom intbaħtu li dan il-Vanġelu qegħdin ngħixuh qiegħed iseħħ magħna propju issa. Il-qudiesa ta' kuljum, il-qudiesa tal-ħadd mhijiex xi ħaġa għal dawk li huma perfetti eżies, imma hija għal morda. U jekk jien nersaq quddiem il-mulej bil-mart tiegħi u konxju mid-difetti tiegħi, min-nuqqasijiet tiegħi, allura il-mulej iva se jfejjaqni. Imma jekk jien nidħol bħalma daħal ukoll il-pubblikan tal-Vanġelu brasi merfuqa l fuq għax naħseb li jien għandi dritt tal-Ewkaristija, naħseb li jien aħjar minn ħaddieħor għax immur il-Knisja ta' kuljum. Allura il-laqa tiegħi ma' Kristu se tkun laqa li ma tħallix frott. Huwa Kristu it-tabib tiegħi u tiegħek, imma jeħtieġ eżies li jiena u int narfu il-bżonn tal-kura mingħand Kristu. U kif Kristu jikkurana? L-ewwel qabel kollox eżies bil-kelma tiegħu. Kull darba li jien nilqa' l-kelma tiegħu inħallija taħdem fija, hemmhekk il-mulej Ġesu qiegħed ifejjaqni mill-fraġilità tiegħi. Imbagħad marbutin mal-kelma huma is-sagramenti. Kemm hija espressjoni sabiħa, mhux il-ġusti ġejt insejjaħ, iżda lill-midinbin. Il-mulej ġej sejjaħ lili u lilek għażies, għax irid jurina imħabbtu, għax irid jurina il-qawwa tiegħu li tfejjaq il-qalb
u tagħti serħan lil dawk li jilqgħu kelmtu. Inroddu ħajr lill-Alla l-Missier li bl-imħabba tiegħu batilna lill-Ibnu biex ikun it-tabib ta' ruħna. Nitolbu u ngħidu flimkien: ismana mulej bibnek il-għażiż, ismana mulej bibnek il-għażiż. Sabiex is-saċerdoti u l-persuni konsagrati huma wkoll jgħixu tassew is-sejħa tagħhom mimlijin ħeġġa ħalli jaqdu lilek u lil ħuthom. Nitolbu sabiex il-mexxija tal-pajjiżi ipoġġu dejjem l-ewwel qabel kollox id-dinjità ta' kull bniedem, għaliex Kristu għażel li jsir bniedem bħalna biex isalvana u jkun għalina strument ta' paċi. Nitolbu sabiex il-morda, il-midinbin isibu tassew il-fejqan fl-isem ta' Ġesu li minnu biss tiġi is-salvazzjoni. Nitolbu għalina l-koll biex narfu nilqgħu is-sejħat li ta' kuljum il-mulej jagħmlilna permezz tal-kelma tiegħu, nilqgħuha u ngħixuha. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk mulej biex il-Verġni mbierka tkun tassew għalliema tal-ħajja ta' kif aħna l-koll u l-familji tagħna nistgħu ngħixu u nilqgħu il-kelma tiegħek. Nitolbu fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Missier it-tieba li tistieden il-bnedmin kollha għal mejda imħejja minn ibnek Ġesu, ilqa' dawn it-talbiet tagħna u ismana, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Missier Qaddis, ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija li dejjem qditet f'kollox bil-ħlewwa kollha u għatina li nofru lilna nfusna lilek b'offerta li toġbok bi Kristu sjedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex inti sibt il-għaxqa tiegħek b'mod singolari fil-Verġni Marija, hi dejjem feċċet li tagħmel ir-rieda tiegħek għas-salvazzjoni tagħna u tat ruħha kollha kemm hi għall-opra ta' bina, hija u taqdi b'fedeltà sħiħa il-misteru tal-fidwa. Għalhekk għax qdietek ħafna lil Kristu ingħatala ħafna ġieħ u hi li jsejħet
li l-anfisa għaddejja tiegħek inti jollejta u għamilta sultana glorjuża ħdejn bina biex bħala ministru ta' tieba tidħol għalina bil-ħniena kollha tagħha. Għalhekk mal-anġli l-qaddisin kollha infaħruk u intennulek bla għeda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-olej tas-smewwiet. Għaddis tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tijek, nistennew ksama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u namlu dan, b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubijiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. If to our
Nitolbu. Mulej Alla tagħna, aħna għadna sehem mill-ikel tas-sema. Nitolbu l-grazzja li nimxu dejjem fuq l-eżempji tal-Verġni Marija, ħalli nkunu dejjem medijin fil-qadi tal-Knisja u nġarbu l-ferħ għaliex qegħdin naqduk bi Kristus Jiedna. Nidu flimkien tliet Avamarijiet, nofru hekk impoġġu taħt il-manta Omna Marija l-emigranti tagħna. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna